Knisja ppakjata bin-nies il-ġimgħa filgħodu ngħatat l-aħħar tisrima lil Rupert Tabone li tilef ħajtu l-ħadd li għadda fl-età ta' 54 sena wara li skidja bil-mutur fil-bypass ta' Birkirkara. It-tebut kien akkumpanjat minn korteo ta' muturi li telaq mill-isptar Mater Dei u wasal quddiem il-Knisja ta' San Gejzanu fil-Ħamrun ftit qabel it-tokki tal-10 ta' filgħodu. Rupert Tabone kellu wisqal qalbu l-muturi tant li taraħ fejn taraħ dejjem kien ikun b'xi mutur jew ieħor u sħabu għamlu minn kollox sabiex din l-aħħar tislima tkun waħda li tassew tixraqlu. Quddiem il-Knisja kien hemm xena mill-aktar emozzjonanti bil-muturi pparkjati u bis-sewwieqa miġbura madwar it-tebut sabiex isellmu lil Tabone għall-aħħar darba. Rupert Tabone kien ex-bombardier mal-Forzi Armati Maltin u kien jagħmel parti mis-sezzjoni marittima tal-Forzi Armati ta' Malta. Huwa kien deskritt bħala persuna biżla u dejjem bi spiritu ferrieħi, oħrajn iddeskrivewh bħala raġel ta' rispett u eżemplari fejn bost esprimew il-memorja ta' Rupert mhux se tintesa' qatt.